l-ura għal-program 12-3 unkomplu bil-program tana billi niltaqgħu għal darbohra ma' Carmen Tedesco. Aħna f'dina ir-rokna qegħdin nitkellmu dwar kampanja wkoll imnedija mill-Ministeru tal-Familja u Servizzi Soċjali, l-kampanja Onfoq bil-aqal aħseb għal futur. U aħna ovvjament f'din il-parti nitkellmu ma' Carmen mill-lat ta' ikel biex anki ma naħlux bl-ikel hemmhekk onfoq bil-aqal aħseb għal futur. Issa fil-programm li ġej tal-ġimgħa d-dieħla mbagħad nagħtukom xi ħin soħrajn ukoll apparti l-ikel, ġifieri kif għandkom intom tippreparaw ruhkom speċjalment ta' żminijiet ta' festi ħalli bekk ma tispiċċawx imbagħad il-fjannar u frar mingħajr flus ta' xejn tkun infaqtu kollox fil-ġranet tal-miliet. Mela f'idejk Carmen illum x'għandna preparat. Il-ġimgħa li għad tkellimna dwar kif għandna nagħmlu budget biex naraw l-infiq tax-xahar tal-miliet fejn irid imur. U għadna li x-xahar tal-miliet Diċembru mhux differenti minn xhur oħrajn għax kull obbligazzjoni. Il-kontijiet kollha se jkunu hemmhekk, jiġifieri dak trid taħseb għalihom. Ma naqdux nonfqu bl-addoċċ imma dawk naraw kif se nħallsuhom, jinqalgħu ħafna problemi. Jiġifieri rridu nagħmlu budget għalhekk. Issa llum ħan naraw daqsxejn il-budget tal-ikel. Ta' il-famus ikel jew tal-miliet, jew tal-ewwel tas-sena, jew tat-tnejn għax hawn min jagħmel it-tnejn li huma. Forsi jkunu familji kbar, jew kellha ġieli tagħmel inti l-ikla u ġieli tkun mistieda, ma jaħna naraw l-infiq li se jkollok inti. Hemmhekk trid tagħmel budget ukoll. Inti min tista' taqbad u kull xin tmur tixtri jew kellha tiddeċiedi se tagħmel xi ħaġa, taqbad u tixtri mingħajr ma tagħmel il-pjan. Mela allura anke għall-ikla tal-miliet, idealment tissettja budget biex tajt jekk kien se jkolli fejn kien ħamsa jew tminja min-nies, se nagħmel daqshekk għal kull ras. Jien ieħdu eżempju, forsi se nkun naqra 10 euro għal kull persuna għal ikla. Ħalli inti tkun taf għandek iżjed minn biżejjed. Għandek iktar minn biżejjed u l-probabilità li jifdallek. Imma inti b'dak il-mod jekk għandek fejna fina 10 min-nies, tgħid mela jiena 100 euro se tkun iddedikata propja għal ikel kollu li se jidħol dakinhar tal-miliet. Biex ma mmorrux naqbżu dak il-budget u faċli ħafna li taqbiż dak il-budget jekk inti ċertu affarijiet ma tkunx ħsibt għalihom minn qabel. Tixrihom fl-aħħar minuta. Tixrihom fl-aħħar minuta u jkollok tixrih imbagħad. Affarijiet anke li huma lesti li ma tkunx ippreparajt int. Issa biftit ħsieb jekk nibdew anke minn issa preżentement kif qegħdin illum induru daqsxejn il-ħwienet. Qabel xejn però nagħmlu naqra pjan tal-ikla se nagħmlu fiha. Issa nafu li ħafna drabi nagħmlu affarijiet ta' tnaqqir ta' qabel ma nibdew l-ikla. Hemmhekk noqogħdu attenti li ma nabbux ħafna fihom għax imbagħad se tispiċċa. Ikunu tajbin dak it-tnaqqir żgħir li jkun hemm. Imbagħad se tissagrifika u xejn. L-affarijiet tajbin ukoll. Li inti tkun infaqt il-flus għalih, allura wieħed joqgħod attent li dak it-tnaqqir li se jipprepara se jkunu affarijiet li ma jixebgawkx. Imma mhux li se timla l-istunku tiegħek. Allura ma ndaħlux ħafna affarijiet li jkun hemm ġejjin fihom, iktar inżommuhom ħfief. Issa dak nagħtu pariri iktar il quddiem ukoll fuqhom. Mela tal-buna pereżempju d-dips u kol, issa daw natu għom iktar il-qoddim. Fi programm ieħor. Mela għanna dik l-ewwel parti, imma tikollok anke x-xorb. Ħafna drabi tagħmel xi ħaġa bħal aperitif qabel l-ikel. Issa x-xorb nafu li jtella l-prezz ukoll. Alla wieħed forsi jekk tista' tagħmel punch bil-maraq tal-frott u żejt ftit alkohol xorb, allura hemmhekk inti se tkun kabbart. M'għandikx dik il-ħaġa li ferrajt mill-flixkum imma forsi għamilt panċu skutella sabiħa bil-biċċiet tal-frott imqattajn miegħu, forsi saħħantu daqsxejn jekk kun il-kess għax normalment ġranet ta' kesħa. Alla se tagħmel xi ħaġa iktar interessanti u tkun inti flok ma użajt flixkun seħħ xorb, forsi ħadd kwarta flixkun jista' jkun li fadallek inti għandek id-dar, m'għandikx għalfejn tixtri u żid bil-maraq tal-frott. Issa hawnhekk tajjeb ukoll ngħidu, inżommu daqsxejn għajnejna miftuħin għall-offerti li jkun hemm. Bħalissa jekk iduru ħwien supermarket, ħwienet tal-merċa, li hija missib li jkun hemm min ikollu xi offerti differenti. Jaf ikollok ix-xorb li qiegħed imnaqqas forsi fejn naf jiena, jgħidlek jekk tieħu tnejn se toħodhom bi 3 euro flok ma se toħodhom. Jew tixri wieħed u lieħor b'xejn. U lieħor b'xejn. Jiġifieri jew nofsprit. Eħe, toqgħodu naqra attenti għalihom, ħalli tieħdu vantaġġ minnhom. Dak qed ngħidu mill-att ta' xorb, imma mbagħad ikun hemm anke affarijiet oħrajn. Fejn naf jiena, anke il-ħaxix. Il-ħaxix bħalissa issib li taf ġieli anke ġo supermarket. Jgħidlek din n-nota ħafna drabi nhar ta' sibt, jekk tmur nhar ta' sibt, ġieli jkun naqsu l-prezz. Forsi biex ma jħalluhx għall-weekend għalkemm il-ħadd jiftħu ħafna minn ukoll. U jkollok xi prezzijiet speċjali, pereżempju fuq il-brokkoli ġieli minn euro tinżel għal 50
ċentesmu. Mhux qed ngħid li dejjem se tkunek, imma jekk inti sibt dak il- Ġibt affarijiet berħis, toħodhom mhux hekk. Toħodhom. Jekk inti għandek il-pastard, forsi hemm offerta, jekk tieħu tnej euro. Mela ħuda, imma tgħidli issa sal-mili din kif se servini. Le, rridu neħdu ħsieba, rridu nikkultivaw aħna wkoll. Jiġifieri hawnhekk jiena dak il-ħaxix li għandna hawn, dak ġie ipproċessat. Kemm ħsiltu s'intendi, qattajtu biċ-ċiżar fjoretti żgħar, u għamiltu dak il-proċess ta' blushing li smattu fil-misfunjali. Tpoġġi barma fuq in-nar. Tkun fetħet tali, titfa' il-ħaxix li għandek, innota huma fjoretti żgħar lesti dawk biex jittieklu. U tista' tagħmilhom flimkien mhux tagħmel pastard tagħlih, pereżempju. Flimkien jidru sbieħ għax se jkollok tliet kuluri dakinhar tal-ikla. Għedtom fil-misħunjali, stennejt il-misħunjali jerġa jiftaħ jali, u tajtom kull ma tajtom minuta dak, jalu, ibabbu. Imbagħad saffejtom, kessaħtom mal-ewwel, għax inkella l-aħdar jinbidil u jsir lek kannella, li ma jkunx xi ħaġa petituża meta tħares lejha tgħid dan x'ġara laqisha inħarqet. U dak les biex nippakkjhom ġo boros tal-friża, niġbed l-arja u nħallihom għal dakinhar allura imbagħad inti frankajt il-ħin ukoll. Għax kieku, nhar il-miliet fil-għodu, trid toqgħod tipprepara, trid toqgħod taħsel li tqatta. U hekk jiena kull ma se nagħmel imbagħad niftaħ dik il-borża, bor moħra forsi bis-steamer, inqedhom hemm jkun tihom tlieta erba' minuti ma jkollhomx aktar minn hekk. Ħanġol ilma l-aħjar għal ma titlifilhomx is-sustanzi tagħhom. Steamer, steamer l-aħjar. U għandek inti il-ħaxix lest jiġifieri apparti mill-frankajt għax sibthom l-irħis. Pereżempju, ftit ilu hawn xi jumejn ilu il-karotti f'post fejn kont F'nofs il-prezz. Flokkien u euro ġew 50 cent. Allura inti jekk għandek dak il-vantaġġ, sibta aħtefa, ħuda d-dar u proċessa. Jiġifieri inti b'dak il-mod minn qed naqqas xejn il-valur nutrittiv tagħhom għax kull ma tajnihom minuta, jiġifieri ifriżajthom kif ikunu għadhom friski, imbagħad toħroġhom minn ġol friża u dritt ġol is-siemer imbagħad ma tħallix is-silċ jinżel. Ħan fakruhom meta tiġbed l-għarex, mhux kulħadd għandu l-magna tal-arja eċetera. Ħalli nerġgħu ngħidula. Fil-fatt trid tinġib il-borża biex nurilkom ħanajdek il-verità ma ħallejta warajja. Borża li tkun tingħalaq tajjeb. Borża tal-plastik tal-freezer, mhux kwalunkwe borża tal-plastik, mhux tkun xtrajġa għax dak it-toma tagħhom se tinbidel radikament. Imma u boros li ma tapposta tal-freezer ikunu ħoxnejn, titfaħħom ġo fiha, iddaħħal il-qasba tax-xorb l-straw ġewwa nett u ddawwar dik it-twister tal-metall jew tal-plastik mal-borża u mal-listru wkoll. Imbagħad li tagħmel inti bħal hekk tiġbed l-arja u malli tiġbed l-arja tara, il-borża tiġi ma' xulxin. Bħal ma tarhom dawk li jkunu vacuum sealed, l-affar li tixtri minn barra. Imbagħad kull ma ġiet tiġbed il-qasba malaj l-istro u tissa. U talaq mill-ewwel. Imbagħad meta toħroġhom kif ikunu friżati jiġifieri. Aġol is-steamer. Aġol is-steamer, daqshekk. M'għandikx jiġifieri u jekk tkun ifrankaj dik, dak joħodlok ħafna ħin. Il-miliet fil-għodju, l-ewwel tas-sena fil-għodju, meta tkun se tagħmel l-ikla. Allura inti għandek lilhom lesti, kemm battu tfajthom fil-borma. Jiġifieri dak rajna ħaxix, jaf ikun ħaxix ieħor, mhux neċessarjament dan, jaf ikun pereżempju qarabali, l-qarabali tista' tagħmlu din biċċa xogħol. Jaf piżelli bħalissa ma jkunx għax il-piżelli tkun ifriżat, imma tista' inti jekk trid itħallat forsi piżelli magħhom. Flok ma tuża il-brokkoli, tuża l-piżelli. Jiġifieri affarijiet li wieħed jista' jipprepara minn qabel u jkollok moħħok mistrih bil-portions f'kollox kemm inti għandek għall-familja. U tkun ifrankajt naqra flus mhux ħażin. Issa mbagħad hemm affarijiet oħrajn inti li trid toqgħod attenta u tista' tixtri minn qabel, pereżempju l-laħmijiet. Ġieli qed issib anke bħalissa għadna ftit ċranet il-bott mill-miliet mhux ħażin. Imma jkun hemm offerti għand tal-laħam, pereżempju ftit ilu kien hemm ċertu qatat ta' t-tġiċ jek t-ixti kilo, jtik kilo jħorb xejħ. Allura inti jekk għandek il-ħsib li se tagħmel dik il-qatat ta' t-tġiċ għall-ikla. Għaliex ma tħuġ vantaġġ, ħallas ta' kilo għandek t-nejn. Kuċi dawn ikunu offerti li sassibhom jiġifieri anke postijiet li bijaw il-laħam anke ħwienet tal-laħam, ikollok li jkun forsi prezz imraħħas u inti tieħu vantaġġ minnha biex imbagħad tgħinek dik biex tippjana il-menu tal-miliet, ħalli il-menu tal-miliet inti tikdbu, attualment tikdbu, mux tajt se namlu f'moħħi biss. Tikdbu tibda t-tikkja tgħid tara dal-les, dal-les, dal-les. Għandi dak il-prodott, għandi dak il-prodott ieħor, jiġifieri b'dak il-mod inti għandek attualment ikollok ħafna mill-affarijiet qegħdin ġodda dar. Meta
tkun waslet il-festa tal-miliet ġimgħa qabel mhux ħallejt l-aħħar erba' tiegħim u mort xtrajt imbagħad l-issib ta'qatu tixtri u bil-prezz ikunoli. U dak li tixtri li jkun ipproċessat diġà u jkun maħdum diġà se tħallas ħafna iktar. Pereżempju, l-ġimgħa l-oħra tkellimna fuq il-minsmeat, għamilna l-minsmeat. Issa, diġà pereżempju il-kompott tal-cranberries. Issa l-cranberries bħalissa ġa qegħdin fis-suq, ġa jiġifieri aw il-friski aw l-friżati. Tajb ngħidulkom li l-friski li tixtru friski tistgħu tiffriżawhom ukoll jekk tridu. Jekk inti jifdallek xi ftit ma tużax kollu. Ma tagħmilhom xejn u jibqgħu tajbin għal numru ta' xhur. Però tista' tixtrihom ifriżati tista' tixtrihom friski tażel inti. Issa bħal dak il-kompott dak tagħmlu biex xejn. Jekk ikollok 200 gramma minnu, jiġifieri il-pakkett ikollok iktar minn 200 gramma, 200 gramma minnu tagħmel ftit zokkor jew għasel, kwantità żgħira jew 50 gramma zokkor jew 50 millilitru għasel. Bassun tal-kannella, 100 ml meraq tat-tuffieħ u tqiegħdhom fuq in-nar. Isiru flimkien sakemm huma jibdew ifaqqgħu, tibda tismagħhom. Tinfaqa' il-cranberry, itkun isa xi ħaġa isa għandek buzzi qażar tisma' plaq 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 jibdew se jfaqqgħu. Malli jfaqqgħu u tkun qed tħawwad inti tara li t-taħlita ġietek maquda dil-konsistenza li għandna hawnhekk. Ara konsistenza maquda li tibqa' tajba għal tul ta' żmien dik fil-friġġ anke sa sena jekk inti iż-żomma imkessħa kif konna għadna l-ġimgħa li għaddiet dwar il-minsmeat, din l-istess ġifri se żomlok sa sena u tista' tuża' din it-tmur tajjeb ħafna mal-laħam tat-tjur, pereżempju mad-dundjan, mat-tiġiċ, ma' xi mal-majjal. Mal-majjal ukoll tajjeb. Tajba wkoll anke mas-sandwiċis tagħmel-lila forsi xi ġbejna jew kollha xi biċċa ġobun it-tmur tajba ħafna. U tista' anke tuża bħala deserta. Għax hi t-toma tagħha għalkemm meta tikolha jekk għandha t-toma tagħha qarsa, mista' tinżillek tajba ta' ras ħamra u sabiħ, imma t-toma tagħha mhux bħal frott ieħor li jkun ħamrani. Meta tagħmilha forsi ma xi deserta tista' tagħmel fejna fina ma' t-tuffieħ, tagħmel krambil mela jkollok lila, ikollok it-tuffieħ u l-krambil fil-wiċċ. Jekk inti pereżempju qed insemmu din il-krambil, mela ikollok dik l-essa, jekk issib dik xi ħaġa oħra ftit ilu wkoll tuffieħ. Il-prezz imraħħas. Tajt is-sadam forsi mhux se jservini san miliet. Ma ġara xejn. Aqbad iblanxjaħ kif għamilna il-ħaxixi. Qattaw tibblanxjaħ. Qattaw iblanxjaħ, qattru sew u pakkjaħ. U dak tista' tuża ħembat għall-krambil tal-miliet tagħmilha. Jitlef naqra mis-sudenza. Iva jirtab anzi qed tridu inti ikun qiegħed adattat ikun lest. Iżżiglu mela fil-qiegħ tagħmel it-tuffieħ. Fil-witch tagħmel il-dan il-kompott tal-cranberries, imbagħad crumble, crumble waħda imbagħad nagħtu għadija kif nistgħu nagħmlu waħda li hija ta' livell nutrittiv tajba fil-witch u għandek deserta tajba. Jiġifieri tuffieħ li xtrajtu prezz tajjeb, dak għamiltu inti stess u ġik m'għandux x'jaqsam mal-prezzi tixtri l-lest għax il-lest sintendis ikollok xi tliet darbiet iktar minn dak li tkun għamilt inti. U b'dak il-mod inti għandek deserta l-issa apparti milli dak jista' jkun bħala kontorn mal-laħmijiet li tkun se tagħżel. Imbagħad xi ngħidu għall-gravy. Il-gravy wkoll ġieli insibu gravies li huma lesti ġo pakketti ġo. Il-prezz però huwa għoli. Issa inti tista' hawnhekk kif qegħdin taraw għandna l-gravy li tela xaħam fil-wiċċ dak xi ħaġa li sajart il-bieraħ u taraw li meta tħallih joqgħod imbagħad ix-xaħam jitla' fil-wiċċ. Issa dak li tkun qed issajjar inti dakinhar tal-festa, jekk beħsiebek illi ssajru dakinhar u sservih dak il-ħin, il-gravy se jkun mimli kollu xaħam. Jiena nippreferi kieku li nsajjar il-ġunata ta' qabel, inħallih joqgħod, niġbor dak il-gravy. Malli tqedu ġo xi reċipjent, inħobb inqed ħafna ġol ħġieġ, jitlalek fil-wiċċ tixku maħ, imbagħad il-kumplament taqdu bħala gravy. Imma inti jekk m'għandikx il-ħsib li tagħmel hekk, forsi il-laħam jew dundjan jew se jkollok se ssajru dakinhar u se sservih frisk. Allura sajjar xi ħaġa oħra qabel, pereżempju tiġiġa jew xi koxox tat-tiġiġ. Il-gravy li jifdallek iġbru żommu. Ħalli inti jkollok lilu lest. Il-gravy il-brodu speċi ta' li joħroġ minnu. Stok. Li joħroġ minnu meta tkun sajjar. Forsi tkun sajjar tiġiġ il-forn, xi sider, jew kellha forsi xi koxox tat-tiġiġ jew drumsticks. Il-meraq stess għax inti tagħmel l-ilma, tagħmel il-basal fil-qiegħ. Imbagħad il-meraq li joħroġ minnhom dak se jkun proprja l-gravy tagħhom. U b'dak il-mod inti jkollok il-gravy li tkun xkumajtu minn qabel u kemm taqbatu taqdu jiġifieri jekk ikollok 200 ma jkollok xaħam. Alla inti tkun servejt gravy ma' xaħam. Kull ma trid 250 millilitru minn dan il-gravy forsi xi marfa jew tnej imbit ma tibqa' sabjat, żewġ kuċċarini corn flour li tħallathom mal-imbit dak issaħnu fuq in-nar. Ma li jiftaħja li ferraw fuqu. U għandek il-gravy lest maqud biex isservi. Mingħajr ħafna ħsibijiet ta' xejn.
Prosit. Donna da xej dawra fuq fuq, għanni zjaċċi najdu. Naf li telespettaturi, grazzi għal kommenti ta'kom, qed jieħdu pjaċir ħafna wkoll bdina jrokna għaliex qed jieħdu dawn l-idejat. Issa, naf li darba tajtinna minn għanija r-riċetta tal-kompost. Imma nerġgħu għandha ħalli għalissa min għandu f'moħħu illi juża dan il-kompott tal-cranberries għal-festi tal-miliet, allura ikun isibu. Basta tagħmlu like u share il-paġna tal-Facebook tagħna 12-3 Matilde ħalli mbagħad tkunu tistgħu taċċessaw da kollu minn fuqha. Mela ħammorru għal waqfa qasira mbagħad wara niltaw ma' Janika Buġejja.